Jekk il-gwerra tissokta, se tibqa' tiħrax is-sitwazzjoni fil-vant tal-Ewropa għax ma nafux li ma pajjiż se jintlaqat wara l-Ukrajna. Dan huwa dak li stqarret ma' Net News il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fejn qalet li l-Unjoni Ewropea se tibqa' maquda biex teleb din l-isfida tal-gwerra u kif ukoll biex fil-kontinent Ewropew jirrenja il-paċi. Il-messaġġ tal-Unjoni Ewropea u li aħna ħanser inkomplu ngħinu lill-Ukrajna biex tkun tista' tiddefendi lilha innifisha u fl-istess ħin inkomplu nagħmlu l-appell li l-gwerra tispiċċa billi l-Ukrajna tirbaħ. Jekk dan ma jsirx, ir-riskju huwa li ħanidħlu f'xitwa li ħatkun diffiċli ħafna, kemm fil-lat tal-fatt li kif jinżlu t-temperatura allura s-saħħa tal-possibilità li tibqa' id-difiża daqshekk b'saħħitha tintonqos u anki il-fatt li ħanerġgħu nidħlu f'rebbija oħra fejn jerġa' jkollna il-battalji bejn bir-Russja kontra l-Ukrajna. Il-messaġġ tagħna wkoll huwa li jekk ma nwaqfuhiex issa min jaf ser ikun il-pass li jmiss, jiġifieri milli ma pajjiż jista' jkun li jintlaqat wara l-Ukrajna. Il-President tal-Parlament Ewropew qalet dan wara l-indirizzat numru ta' membri fih dan l-laqda JCI fejn qalet li huwa sabiħ li tara żgħażagħ li jemmnu fil-kunċett Ewropew u fl-laqda li jeħtieġ li jkollna mhux biss fl-Unjoni iżda anki fil-kontinent. Il-messaġġ tiegħi kien ejjew nibqgħu maqudin fil-konfront ta' sfidi li huma l-istess għal pajjiżi kollha. Bħalissa għaddejjin minn perjodu ta' inċertezza kemm minħabba il-gwerra, kemm minħabba l-għoli tal-ħajja, kemm minħabba l-fatt li għandna kriżi tal-enerġija. L-Unjoni Ewropea waqt il-pandemija ħarġet iżjed b'saħħitha x'kienet maquda, l-istess irridu nagħmlu bħalissa waqt il-kriżi li għaddejjin minnha. Mistoqsija wkoll dwar il-laqgħa li se jkollha mal-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni nhar il-ħamis li ġej, Roberta Metsola tenniet li l-Italja trid tibqa' fiċ-ċentru tal-Unjoni bħal kull pajjiż ieħor. Jiena diġà tkellimt magħha 3 darbiet fil-fatt kemm wiċċ imwiċċ ftit ta' xhur ilu iżda anki f'dawn il-ġimgħat li għaddew anki biex naraw li nassiguraw li l-Italja tibqa' fiċ-ċentru tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa pajjiż li dejjem kien pro-Ewropeista u hemm bżonn li jibqa'. Diskussjoni ser tkun żgur meta niltaqa' magħha nhar il-ħamis kif il-Parlament Ewropew jista' jkun ta' partner ta' ally ta' alleat mal-Italja bħalma huwa ma' kull pajjiż ieħor bit-tmexxija tiegħu eletta b'mod demokratikament. James Aronellu, Net News.